Il-Malta Film Awards kienu farsa. Iġġi deskritta mill-editur tal-gazzetta The Malta Independent is-serata li supposta ġieħ lill-industrija tal-films lokali, kif insista li wara ħafna pompa l-ewwel edizzjoni ta' dawn il-premji minn flok anqlet sens ta' kburija ħalli t-toma morra fħalqa bosta. Intqal illi l-pubbliku ġenerali ċertament ħas sens ta' rabja għall-fatt li jidher ċar illi l-organizzaturi ġew jaqgħu jqummu mill-miżuri restrittivi tal-COVID-19 e kif spikkat innuqqas tal-biss tal-maskri. Fil-waqt illi l-editur apprezza l-fatt li bosta qed jgħajjuhom dawn il-miżuri ħadd ma jista' jiġħad illi għadhom preżenti u għadhom hemm biex jiġu infforzati b'mod speċjali f'avveniment organizzat mill-Istat. L-editur preċiża jgħid illi la darba tingħata multa lill-organizzaturi jiġifieri l-Istat din tiġi mħallsa mit-taxxi tal-poplu. L-editur jispjega li ċertament mhux se jkunu l-unika fondi pubbliċi li jintefqu fil-vojt b'rabta ma' din is-serata. Bosta staqsew kemm fil-verità ntefqu flus għal dan l-avveniment fosthom fir-reklamar tiżjien estravaganti tal-palku kemm tħallas il-preżentatur tas-serata, il-Brittaniku David Williams. Fil-waqt li l-awtoritajiet responsabbli baqgħu ħalqhom magħluqa dwar kemm intefqu fondi pubbliċi, l-editur jisħaq li l-indikazzjonijiet kollet juru l-intefqu ħafna aktar mill-budget stipulat b'nuqqas ta' trasparenza assoluta minnaħa tal-Ministeru għat-Turizmu. Tattu hekk illi l-ħamis f'Marsa xlok anke l-Prim-Ministru baqa' jaħbi din in-nefqa. Palma qal id-direttur Mario Filippa Zoppardi fuq il-Times of Malta l-Independent taqbel illi din is-serata fallit mill-isservi bħala platform serja biex tippromuovi talent lokali. Intqal illi l-glorifikazzjoni tal-artisti barranin matul is-serata għattiet kompletament ix-xena u t-talent Malti. L-editur saħaq illi hija verament ħasra li dan ma sarx mal-artisti lokali u minn flok is-serata ntużat bħala speċi ta' PR exercise sabiex nagħtu l-impressjoni illi Malta importanti għad-dinja ta' Hollywood. Għall-aqstant l-editur temm jgħid illi din is-serata uriet biċċar illi għad fadal ħafna xi jsir sabiex din l-industrija jkollha s-sosten u l-attitudni meħtieġa.